l-ewwel ta' forsi rridu, mbagħad ma rridux, mbagħad nerġa'. Sejfu qatt nilab bil-moħħ, you know. Jisimni Maja Christine, għandi 24 sena, jiena Awtija, u naħdem bħala infermiera. Ġilli kellhom pazjenti li saqsewni number u mhux pazjenti biss. Jiena bħala persuna vera caring u l-astanejn u kulħadd. Il-ġuventur l-ewwel jinotaw huma xifteja. La love life tiegħi disaster. Relazzjonijiet kelli waħda biss ta' 6 snin. It's toxic, if I'm, I don't want toxic anymore. Hopefully, la violent nazel nice boy. Mish bad boy. Tant xo ħappu mur dates, you know. Tipo, mish niftija ma xaħat u mur nilta' għamija, I don't like doing that. I prefer nilta' ma xaħat bħeġem kum party, mur fuq u jow xaħk, fimt. Jekk nixom il-fiħas fuq, daqta kira. Relazzjoni nsib li ifissidni, kun hemm għalija, ju ħsiebi. Jekk ma jtini xejn, bye bye. Niġi ġeles mill-ewwel. Għax meta niġi ġeles, ma sibqa' naħseb. Nipprova nagħmel minn kollox biex imur kif irid jiena. Nipprova nagħmel minn kollox biex itini l-attenzjoni. Liġi nilġa' magħhom nagħmlu.